Twasslet il-Kalkara il-ħadd li għadda fi vjaġġ bil-baħar mix-xaqliba l-oħra tal-Port il-Kbir, il-vara titolari ta' San Giuseppe akkumpanjata mid-dajjes tar-regatta tal-lokalità u opri oħra tal-baħar. Mal-wasla fuq il-moll tal-Kalkara, il-vara ntlaqet miż-żewġ banet Kalkariżi, il-banda San Giuseppe u l-banda Sagra Familja li b'marċ max-xatt waslu l-vara ta' San Giuseppe sal-Knisja. Il-vara waslet lura fil-lokalità fil-ħin għal festa li ser tiġi ċelebrata l-ħadd li ġej wara li ġiet irrestawrata minn Semira Buġejja. Segwiet ukoll induratura ġdida lil vara minn Ruben Camilleri Kawki mejjun minn Missieru Mario u Hu Austin fuq diżinji ta' Adonai Camilleri Kawki bil-għajnuna ta' Missieru Michael. Il-Kalkara hija l-uniku parroċċa f'Malta li minħabba l-attakki fit-tieni gwerra dinjija tilfet il-vara titolari meta ġarfet għal kollox il-Knisja tal-post. L-Arċisqof Michiel Gonzi kien qabbat lil kuratur tal-Mużew tal-Arti tal-Belt, Vincenzo Bonello, biex jiddiżinja vara devozzjonali b'simboliżmu meqjus. Il-vara tnaqxet f'Injan fil-provinċja ta' Bolzano fl-Italja mill-iskultur Ferdinando Stuflesser. Twasslet il-Kalkara pellegrinaġġ minn Bormla f'Marzu 1949. Fl-istatwa San Giuseppe jidher bil-bambin ma' ġenbu jserraħidu fuq spaltu fil-waqt li flit l-oħra qiegħed iżomm simbolu tal-Vatikan magħfus ma' qalbu, rifless tad-dikjarazzjoni li huwa patrun tal-Knisja Universali. L-Arċisqof Gonzi kien ħalla bwirt lil din il-vara is-salib pettorali tiegħu. Maż-żmien inħadmu bankun u bradella u mant biex il-vara tintrama taħtu għal-festa.